Il-qorti, preseduta mill-Maġistrat Rachel Montebello, komplet tisma' l-kumpilazzjoni tal-evidenza kontra 5 persuni li jinsabu akkużati bil-qtil involontarju ta' Jean Paul Sofija. Il-5 persuni mixlija bil-qtil involontarju ta' Żagħżugħ f'Diċembru li għadda u mal-perit tal-proġett Adriana Zammit, il-kuntratturi Matthew Joseph Xkembri u Kurt Buħaġar flimkien mal-iżviluppaturi Milomir Jovicek u Martu Diana. Fuq il-pedana tax-xhieda tal-direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Colleiro li ta' rendikont tal-operazzjoni delikata ta' salvataġġ li waslet biex instab il-katavru ta' Sofija. Fix-xhieda tiegħu Colleiro spjega li d-Dipartiment uża drones u klip minħabba sogru li l-bqija tal-istruttura tiġġarraf ukoll dan fi sforz biex jiġi identifikat il-post eżatt fejn kien Sofija qalb it-terapien tal-kostruzzjoni. Colleiro żied jgħid li diversi esperti konsultaw miegħu li l-bqija tal-istruttura setet iċċedi wkoll. Fil-fatt huwa spjega li kien hemm ħajt dobblu mhux imqabbad u birrieħ bediera l-ħajt iperper. Id-Direttur Ġenerali qal li aktar tard ġie lokalizzat Sofija li kien l-aktar punt il-bogħod mill-uffiċjali u kien jinsab fl-aktar punt perikolus tal-operazzjoni. Tresqu l-qorti żewġ persuni li kienu mixlija li ħadu benefiċċji soċjali b'qerq. Fil-qorti l-prosekuzzjoni spjegat li l-Pulizija rċevit email mingħand is-Segretarju Permanenti fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru fejn kien hemm suspett ta' ċertifikati mediċi maħruġin brabta ma' applikazzjonijiet għal benefiċċji soċjali. Mingħata tagħha neurologa Ruth Gallia ċaħdet li kienet ħarġet ċertifikat mediku li kien bil-firma tagħha u qalet li ma kien hemm l-ebda pazjenti bl-isem ta' żewġ akkużati.